Ebda fondi allokati fis-sustanza għal kunsilli lokali madwar Malta u Għawdex tħul ta' persentaġġ mitħul ta' attivitajiet li jħolqu inkonvenjent fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Hija din waħda mill-proposti mresqa fil-Viżjoni Strateġika Nazzjonali tal-Gvern Lokali sas-sena 2030 fejn il-kunsilli jingħataw iċ-ċertezza li jekk jinħoloq xi inkonvenjent waqt attività bħal tqejt ta' mwejjed u siġġijiet minn stabbilimenti kummerċjali jew guest houses dawn jridu jikkontribwixxu lura lill-lokalità li operaw minnha. Jingħad ukoll f'din l-istrateġija li prattikament se jkunu qed jitnaqsu l-ħaddiema li jaħdmu mal-kunsilli lokali dan kif fil-waqt li l-Gvern wara xar snin ammetta li qatt m'għandux idea kemm hemm bżonn ta' latrini pubbliċi f'kull lokalità u qal li għadu se jikkonsulta. Sussekwentament il-Gvern qal li jrid li jaqleb il-latrini għal dawk awtomatiċi dan bil-kunċett ta' mobile toilets li jitnatfu waħedhom b'mod awtomatiku. Ġi propost ukoll li peress li l-uffiċini u l-impjegati tal-Kunsilju Lokali u Reġjonali ma jkunux aċċessibbli l-ħin kollu biex iwieġbu lir-residenti jiġi introdott chatbot li jkun jista' jwieġeb lir-residenti dwar il-ħidma tal-Gvern Lokali mingħajr il-ħtiġra bniedem. Rigward is-sigurtà fil-lokalitajiet ta' Malta u Għawdex intqal li se jiġi żgurat illi l-inizjattiva tal-Pulizija tal-Komunità tkun estiża l-lokalitajiet oħrajn u li għandu jkollha riżorsi meħtieġa sabiex jitħaddem b'effiċenza. Ta' minkejja li huwa fatt magħruf li l-Korp tal-Pulizija tħabbat wiċċu ma' sfidi kbar ta' nuqqas ta' riżorsi umani, tantu hekk li saħansitra diversi lokalitajiet qed jispiċċaw bla magħluqin. U minkejja l-appelli saħansitra tal-Partit Nazzjonalista biex il-lokalitajiet tagħna jkunu aktar siguri biex jingħataw aktar fondi lill kunsilli lokali u jkollhom aktar awtonomija mill-Gvern ċentrali jidher illi kollox mistenni jibqa' prattikament fi status quo. Dan kif illi mhux talli ma kisbu ebda awtonomija tal-li saħansitra iċ-ċelebrazzjonijiet ta' 30 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali mwaqfa minn Gvern Nazzjonalista fl-1993 se jkunu mmexxija mill-Kumitat Organizzattiv mmexxi miċ-Chairperson Aron Zara, l-assistent personali tal-Prim Ministru Roberta Bela.